Ċelebrazzjonijiet li fakru l-40 sena mill-kisba tar-Repubblika għalqu bi spettaklu mill-isbaħ fi Pjazza San Giorgio il-Belt Valletta is-Sibt filgħaxija. Dawk li attendew assistew għal avveniment spettakolari ta' sfin, mużika u dwal. Il-faċċata tal-Palazz tal-President servit biex fuqha kienu proġettati filmati li immarkaw il-kisbiet ewlenin tal-istorja ta' pajjiżna, kif ukoll biex kienu mfakra personalitajiet li kienu huma li waslu għal dawn il-kisbiet. Fost dawk preżenti fi Pjazza San Giorgio kien hemm il-President tar-Repubblika u l-Prim Ministru. Din kienet attività organizzata mill-Fondazzjoni Ċelebrazzjonijiet Nazzjonali li din is-sena organizzat 48 attività biex jitfakru l-kisbiet tal-indipendenza, ir-Repubblika, il-ħelsien u sħubija ta' Malta fl-Unjoni Ewropea. Attivitajiet li fihom dejjem iddominaw il-kuluri abjad u aħmar u l-messaġġ ta' għaqda nazzjonali taħt it-tema Jien, Int, Aħna Maltin.